50 membru ta' grupp kriminali uħut minnhom Belġjani u oħrajn Olandiżi ġew arrestati fil-Belġju. L-arresti saru wara qabda kbira ta' kannabis, kokaina u droga sintetika li skont rapporti kienet indirizzata lejn Malta. Dan wara investigazzjoni konġunta bejn l-awtoritajiet Belġjani u dawk Olandiżi. Matul l-investigazzjoni nkixfet ħidma kbira ta' produzzjoni ta' droga, tant li kienu sekwestrati 3 laboratorji tal-amfetamina f'ħam u ħamona xel, kif ukoll 3,000 pjanta tal-kannabis matura u 7,000 pjanta oħra żgħira. Waqt is-sekwestru nstabu wkoll diversi vetturi għat-traffikar ta' droga, tant li kienu armati b'tal-imot li fihom tinżamm id-droga. Dawn kienu mobbija bil-kannabis u l-kokaina lesti biex jiġu traffikati lejn Malta. Dan minbarra li l-uffiċjali waqt tiftix fir-residenzi ta' dawk arrestati sabu koll armi tan-nar u armi oħra legali, computers, telefons u flus relatati ma' traffikar ta' droga u attivitajiet illegali oħra, kif ukoll nofs klos plussiv. L-investigazzjoni ila għaddej aktar minn sena u nofs meta l-Aġenzija Federali għas-Sigurta fl-Ikel għajmet suspetti fuq kumpanija ta' sapun fl-Ommel li kienet qed tagħmel ordnijiet fermi kbar minn normal għal numru ta' kimiċi differenti. U maħsub li l-iskop kien li din il-kimika tintuża għall-produzzjoni ta' droga sintetika. Fil-fatt fl-Olanda ġiet sekwestrata kimika li hija biżejjed biex tiġi prodotta mal-400,000 kilo ta' droga sintetika. Dan minbarra iktar minn 52,000 litru ta' skart li jirriżulta mill-produzzjoni ta' droga sintetika. U maħsub li l-mexxej tal-organizzazzjoni kriminali huwa Wille Border John H. ta' 60 sena li kien arrestant fl-20 ta' Diċembru li għadda waqt tranzazzjoni ta' 50 kilo kokaina illi nkixfet meta l-uffiċjali tal-Pulizija kienu infiltraw l-organizzazzjoni. John H. huwa magħruf sew mal-Pulizija fl-Olanda, tant li fl-2003 nata sentenza ta' 11 sena ħabs fuq akkużi ta' produzzjoni u traffikar ta' droga. Kien ordna tħallas ukoll multa ta' 800,000 euro. Waqt konferenza tal-aħbarijiet intqal li l-investigazzjonijiet tmexxew minn xejn inqas minn 15 l-investigatur li fuq perjodu ta' sena u nofs ħadmu għal total ta' 27,000 sija ta' investigazzjonijiet u saru mal 50 arrest. Parti mill-ħidma kienet iddissir ukoll bil-kollaborazzjoni tal-Pulizija f'pajjiżna tant li fl-20 ta' Ġunju li għadda inżammu taħt arrest żewġ Belġjani u żewġ Maltin li kienu parti mill-istess grupp kriminali ta' traffikar ta' droga. Karen Rose Marike Donkers ta' 51 sena u Johnny Joss Heist ta' 46 sena kienu nbotu 19 sena ħabs wara l-insabu ħatja ta' traffikar ta' droga, kokaina u kannabis, kollaborazzjoni ma' żewġ Maltin oħra.